Minflok ma jwieġeb għall-mistoqsijiet jew jagħti spjegazzjonijiet ċari dwar it-tmexxija tal-ħabs, il-kurunell Dalli qed jiftaħ il-libelli kontra l-ġurnali, il-ġurnalisti u kull min jazzarda jiftaħ ħalqu dwaru. Wara li fetaħ libell il-net news fuq dak li qal ex-priġunier meta rrakkonta kif Dalli kien għeddet lilu u lil priġunieri oħra li se jbatta l-pistola fuqhom, issa d-direttur fetaħ ukoll libell il-gazzetta Illum u lill-ex gwardjan tal-ħabs li korrobora l-fatt li Alex Dalli idur fil-kuruturi ta' Kordin barma fuqu u li juża biex jeddet lil ħabsin. Alex Dalli ilu fit-tmexxija tal-ħabs 3 snin. 3 snin turbolenti li raw 13 il-priġunier jitlef ħajtu, ħafna minnhom f'ċirkustanzi suspetti u li għadna qed nistennew tweġibiet ċari fuqhom. U sa dan it-tant Kastilja tibqa' tiddefendih. Inti għad għandek fiduċja fit-tmexxija tal-ħabs immexxija mill-kurunell Dalli? Rigward id-domanda tiegħek relattiva għall-ħabs, iva għandi fiduċja fil-kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Il-Gvern Laburista baqa' ċassu m'għamel assolutament xejn quddiem il-fatti li ħarġu fl-aħħar xhur u kien biss xarejn ilu wara li fi żmien 6 ġimgħat mietu 2 priġunieri li neħew ħajjithom stess fil-ħabs li fl-aħħar il-Ministru Byron Camilleri iċċaqlaq ftit u talab li tinfetaħ inkjesta dwar dak li qed jiġri f'Kordin. Madankollu għal raġunijiet diffiċli li wieħed jifhimhom, il-Ministru lanqas biss issospenda lil Dalli sakemm tintemm din l-inkjesta. Turija ċara li l-Gvern qatt m'għandux rieda vera li jindirizza l-problemi li hemm fil-ħabs. Ftit tal-ġimgħat ilu l-bord li qed imexxi l-inkjesta dwar il-ħabs ingħata estensjoni ta' xarejn biex ikompli jinvestiga dak li qed jiġri f'din il-faċilità.